L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon spjega kif l-eruq tal-Partit Nazzjonalista pattewa lill-establishment tal dak li għamlu lill-Adrian Delija. Falzon għal dan f'analiżi dwar l-aħħar terfa elettorali għall-Partit Nazzjonalista fil-Gazzetta Malta Today e kif irrimarka l-kampanja ħarxa tal-establishment kontra l-eks kap Nazzjonalista biex jerġa' jieħu f'idejh ir-ridni tal-partit Bernard Grech fit-tmum. Madankollu Michael Falzon saħaq kif dan ma niżel xejn tajjeb mal-eruq tal-Partit Nazzjonalista li kienu huma li jażlu lill-Adrian Delija. Falzon bektenna kif l-establishment nazzjonalista mar kontra x-xewqa tal-eruq tal-Partit Nazzjonalista. L-eks Ministru Nazzjonalista kompla jgħid kif fil-fatt li l-famużi Blue Heroes u l-establishment tal-Partit Nazzjonalista baqgħu qatt maċċettaw lil Adrian Delija bħala kap, dan ħalla riperkussjonijiet koroħ mal-eruq tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif ingħatat il-ġenb id-deċiżjoni demokratika tagħhom fl-għażla tal-kap. Għan Falzon fakkar ukoll fl-estremitajiet li seħħew fosthom li kontra l-Kostruzzjoni dawn l-istess deputati marru għand il-President biex iqaxtu lil Adrian Delija mitmum. Fl-analiżi tiegħu l-eks Ministru Nazzjonalista rrimarka wkoll li l-aġir ta' qdiet mhux governattivi bħal Repubblika ma għenu xejn sabiex jikkonsolidaw u jqarbu l-eruq tal-Partit lura lejn id-Dar Ċentrali, dan speċjalment fid-dawl tal-fatt li l-istess saqda sabet appoġġ kbir mill-Blue Heroes. Intant Michael Falzon ipponta subaħu wkoll lejn Bernard Grech u l-ineffiċjenza tiegħu sabiex iqarreb lil dawk li dbiedu minħabba l-konflitt interni li ddominaw fl-aħħar 5 snin lura lejn id-Dar Ċentrali. Sinjal li Falzon jispjegah billi jgħid li Bernard Grech saħansitra injora lil dawk li dbiedu mill-Partit Nazzjonalista.